Nispera li inti tajba jew tajjeb l-ewwel nett u llum qed nagħmlu xi ħaġa differenti mis-soltu, differenti ħafna mis-soltu. Fej għandek opportunità li billi sempliċement iddaħħal ismek kunjomok u anke l-email address li tuża fuq www.nubetterlife.com/win terbaħ win tajjeb. Inti apparti tidħol biċ-ċans li terbaħ 6 xhur b'xejn ta' membership magħna fejn hawnhekk nagħmlu group sessions fejn hemm ħajkun hawn coach Malti jew Maltija li ħajdulna x'ħanagħmlu, kif nagħmluhom, iduru magħna biex hawn qed nagħmluhom sew. Ħajkollok anke pjanta li kelli jkun personali u l-istess nutritionist kwalifikata li ħatamilulek ħadkun qiegħda f'kuntatt miegħek fuq Messenger, WhatsApp, saħansitra anke b'Zoom jekk trid fejn tista' tikkomunika magħha mill-komunità ta' darek ukoll. Apparti minn hekk ħanħabbru wkoll dalwaqt jista' jkun illi fil-website stess li semmejtilkom diġà mid-dettalji fejn anke PlanH, kumpanija Maltija illi tagħmel calculation, preparation u anke delivery ta' ikel li huwa healthy ħafna, tajjeb qed jagħtu qed jingħaqdu magħna f'din il-giveaway biex inti rebbieħ wieħed jew rebbieħa waħda laki tieħu dawn il-giveaways illi qed nagħmlu bħala special edition. Naturalment ħajkun hemm ħafna min mhux ħajjitla' jew ħajjerbaħu. U allura anka għal kull min mhux se jkunu di lucky winner krejajna ħafna riżorsi, krejajna ħafna kontenut, anka kodba ta' riċetti b'xejn, kodba li bihom tista' anke tippjana xi ftit exercises mid-dar tiegħek, eċetera. Ġifieri kulħadd ħajjerbaħ xi ħaġa letteralment billi inti tdaħħal ismek kunjomok u anke l-email fejn semmejna fuq nubetterlife.com/win. Issa apparti minn hekk ħajkollna ħanħabbru wkoll offerti oħrajn ħalli again minn ma jkunx il-lucky winner xorta jkun hemm offerti oħra li nistgħu nibbenefikaw minnhom. Għaldaqstant naħseb illi m'hemm xejn titlef billi ddaħħal ismek kunjomok u l-email biex tirċievi dan il-kontenut minn għandna fit-tul ta' żmien plus tidħol biċ-ċans li forsi tkun int dik il-persuna illi terbaħ daw is-6 xhur giveaway minn għand New Better Life u anke giveaway minn għand PlanH. Nawguralek illi tkun ir-rebbieħ jew rebbieħa, però kif qed ngħidu kulħadd ħajjieħu xi ħaġa. Niltaqgħu.